Il-Prim Ministru njora talba informali li saritlu mill-Oppożizzjoni biex jintlaħaq qbil fuq skeda parlamentari u minflok mingħajr ebda komunikazzjoni, Lorenz Gonzi ħareġ jgħid li l-Parlament se jieħu vot fuq liġi dwar il-miżuri tal-budget fid-9 ta' Mejju. Din l-attitudni arroganti mhix aktar aċċettabbli għal Joseph Muscat. Kien għalhekk li l-Partit Laburista l-ħamis wara nofsinhar permezz tal-Whip Joe Mizzi ippreżenta fil-Parlament żewġ mozzjonijiet maħsuba biex jiġu diskussa minnu fih il-mozzjonijiet pendenti tal-Oppożizzjoni dwar il-qasam tal-Ġustizzja u l-Intern u dwar Richard Kakija Caruana. Joseph Muscat fakkar li l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-qasam tal-Ġustizzja u l-Intern ilha li ġiet ippreżentata mis-sena l-oħra. L-Oppożizzjoni permezz ta' Andrew Farrugia u Joe Mizzi ilha ġimgħat titlob biex tkun stabilita d-data d-diskussjoni tagħha, iżda l-Ministru Karmi Fsut Bonnici fuq insistenza tal-Prim Ministru baqa' jkaxkar saqaħ sabiex il-Parlament ma jiddiskutihiex. Dwar il-proposta tal-Gvern li minflok issir diskussjoni dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fuq Richard Kakija Caruana dan jinġieb quddiem il-Kumitat Parlamentari tal-Affarijiet Barranin, Joseph Muscat qal li Kakija Caruana kellu jinġib qabel quddiem dan il-Kumitat li mhux sostitut għal dibattitu parlamentari. Id-deċiżjoni li l-Oppożizzjoni tippreżenta żewġ mozzjonijiet biex ikun hemm azzjoni fil-Parlament favur li jkunu diskussa l-mozzjonijiet tagħha kienet l-aħħar triq wara li l-Gvern irrifjuta li jibda d-diskussjonijiet. L-Oppożizzjoni kienet lesta li ma tressaqx dawn il-mozzjonijiet kieku l-Gvern wasal fi ftehim. L-offerta tagħna l-naħa tal-Gvern qed nagħmluha pubblikament għax privatament jidher li ma wasalniex diġà spjegajtilkom hija li dawn il-mozzjonijiet aħna la darba falljanihom lesti li ma ntellawhomx kemm il-darba il-Gvern jiftaħ diskussjonijiet immedjati magħna bħall-Oppożizzjoni biex naslu fi ftehim ċar u li nkunu naqblu miegħu aħna fir-rigward tal-skeda ta' diskussjonijiet u voti parlamentari għal ġimagħtejn li ġejjin. Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni xorta lesta li tiddiskuti mal-Gvern. Il-ballun jinsab issa f'saqajn il-Gvern. Jekk il-Prim Ministru se jibqa' juża tattiċi li ma jagħmlux ġieħ lill-Parlament, ma jkunx hemm triq oħra ħlief li l-Oppożizzjoni tatwa dawn iż-żewġ mozzjonijiet biex imbagħad joħroġ fil-beraħ x'tip ta' maġġoranza hemm fil-Parlament. L-avvenimenti tal-aħħar 3 ijiem għal Joseph Muscat urew kemm l-eżerċizzju li jagħmel il-Prim Ministru meta tellaq waħdu ma wassal għal imkien. Il-kap tal-Oppożizzjoni appella lil Lorenz Gonzi biex isolvi l-problemi li għandu ta' instabilità u ma jkomplix iħalli lil pajjiż ostaġġ.